Fl-ewwel nofs ta' din is-sena rifsu l-adba tal-Qorti Maltija 74 persuna brabta ma' reati li jinvolvu droga. Ċifri li kiseb TVM News mill-iskwadra ta' kontra droga juru li fl-operazzjonijiet li saru bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena ġew maqbuda 167 kg droga kokaina, 81 kg droga kannabis, 143 pjanta tal-kannabis, 20 kg ta' droga sintetika, 2073 pillola MDMA u 252 bolla tal-LSD microdots. Wara kull qabda u wara kull arrest ikun hemm xhur ta' ħidma. F'intervista ma' TVM News, l-Ispettur Mark Merċieqa mill-Iskwadra ta' kontra droga spjega kif l-investigazzjonijiet jibdew minn ġbir ta' informazzjoni u sorveljanza u ħafna drabi jinvolvu wkoll koordinazzjoni ma' entitajiet u korpi internazzjonali. Il-ġenerazzjoni fil-ġodda qed jibdlu id-domanda minn dawk id-drogi tradizzjonali bħal ħaxixa li għadha dominanti illum il-ġurnata u anke l-kokaina, biss qed naraw il-trend tal-eroina tinbidel ukoll għal dik sintetika fejn illum il-ġurnata introduċew ruhom ġewwa s-swieqi Ewropej kollha u anke Maltin id-drogi li huma sintetiċi. Skont l-ispettur, il-mod kif taħdem il-pulizija nbidel sew matul is-snin. Illum l-enfasi huwa aktar fuq smart policing, bbażat fuq intelligenza konfermata u kollaborazzjoni kontinwa ma' korpi oħra, kif it-traffikar ta' droga sar dejjem aktar internazzjonali u trends fis-suq jinbidlu pass maġġel. Huwa qal li drogi sintetiċi qed iħolqu sfida ġdida minħabba li ħafna drabi huma aktar diffiċli biex jiġu identifikati. U għalhekk l-iskwadra tuża apparat speċjalizzat u taħdem il-qrib ma' esperti forensiċi biex tikkonferma natura ta' sustanzi maqbuda. Każijiet tinħadem bħala police work, jiġifieri il-pulizija taqbad id-droga u mbagħad tippreżentaha waqt il-każ ġewwa l-qorti jew inkella immedjatament tinħatar inkjesta fejn ħafna drabi jkun hemm inkjesta minħabba l-fatt l-ammonti jkunu sostanzjali. Fil-fatt tibqa' miżmuma l-qorti u fl-aħħar tal-każ l-istess sustanza tiġi distrutta taħt kontroll assolut tal-qorti. L-Ispettur spjega li l-operazzjonijiet tal-iskwadra jġorru magħhom ukoll ir-riski kemm għas-sigurtà tal-investigaturi kif ukoll biex tiġi mħarsa l-konfidenzjalità tal-investigazzjonijiet. Għalhekk il-ħidma ssir b'kooperazzjoni kontinwa ma' sezzjonijiet oħra tal-Korp tal-Pulizija u ma' aġenziji internazzjonali bħal Europol u l-Interpol, anke għaliex ħafna mill-gruppi kriminali li operaw f'Malta ikollhom rabtiet barra minn xtutna. Id-droga tinħadem pajjiżi oħra u tiġi esportata lejn Malta u pajjiżi oħra minn hemmhekk. Ġifri hemmhekk dal-grupp ikun maqut bil-mezzi sabiex jitrasportaħħa jimmanufatturahha u tinbih fil-pajjiżi li ġiet imqasma u anke ultimament sabiex isir it-tfarfira ġifri ngħidulu aħna il-ħasil ta' flus sabiex dawn jiġu jidhru notfa. L-Ispettur appella lil pubbliku biex ikompli jikkollabora mal-Pulizija u jirrapporta kull attività sospettuża għaliex qal li ħafna investigazzjonijiet jibdew propju minn informazzjoni li tasal mingħand iċ-ċittadini. Qal li kull biċċa informazzjoni tista' tkun kruċjali biex tevita illi aktar sustanzi illeċti jispiċċaw fit-toroq Maltin.